Kif ninsabu ftit ġimgħat biss il-bogħod mill-budget kollox jindika li l-Gvern se jkun qed imexxi bil-proposta tiegħu biex jiddaħħlu miżuri fejn is-sewwieqa tal-karozzi jkunu ntaxxati. Bil-pjan jinkludi kemm karozzi li jiġu importati ġodda kif ukoll dawk second hand. Deċiżjoni li għal darb'oħra ħolqot qasma fih dan il-Gvern ta' Roberta Bela. Ftit tal-imilu kien propju l-eks mexxej Laburista Frizzant li żvela dan il-pjan illi tiddaħħal taxxa fuq il-karozzi u s-sewqan. Dwar din it-taxxa għad m'hemmx definizzjoni finali mill-Gvern, iżda jidher il-ħsieb u li l-karozzi ġodda u second hand jispiċċaw jolgħu fil-prezz ġala darba jsibu ruħhom fis-suq Malti. U apparti minn hekk anke s-sewqan jispiċċa ntaxxat. Naturalment, iż-żmien għal taxxi ġodda żgur li mhux ideali għal Roberta Bela, propju lejliet l-elezzjonijiet ta' Ġunju tas-sena d-dieħla. Iżda kollox jindika li l-Kitchen Cabinet qiegħed jinsisti li tali miżuri għandhom jiddaħħlu issa qabel dawn l-elezzjonijiet biex l-elettorat jiddeċidi fuqhom ukoll u wara l-elezzjonijiet tal-kwistjonijiet jilħu jintesew u jindraw sal-elezzjoni ġenerali. Anka l-Frizzant fl-opinjoni tiegħu saħaq li hemm qbil ġenerali li l-proġetti tat-toroq fallew bil-kbir għaliex ma rnexxilhomx isolvu l-problema tat-traffiku. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-vetturi liċenzjati ġodda fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet ammontaw għal 4,922. Il-maġġoranza tal-vetturi liċenzjati ġodda kważi 54% kienu karozzi segwiti minn muturi. Il-vetturi li nxtraw ġodda ammontaw għal 3,127 jew 60.5% tat-total, f'waqt il-vetturi użati ammontaw għal 1,795. Huwa fl-isfond ta' dan ix-xenarju li Roberta Bela jrid jindirizza din is-sitwazzjoni ta' konġezzjoni kontinwa fit-toroq tagħna u jintroduċi dawn it-taxxi fuq il-karozzi u fuq is-sewqan.